Il-Ministru tal-Finanzi huwa skorrett, mhux ġust u totalment maqtugħ mir-realtà. Iddikjaraw dan l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering fi stqarrija pubblikata b'reazzjoni għal kumment li wassal il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fejn iddikjara li r-ristoranti ħallsu ħafna inqas taxxa miċ-ċittadin normali. I find it very difficult to justify because when one looks at the tax paid on income by restaurants, that is the CIT corporate income tax, the 35%. Then the average per restaurant is about 4,500 euros a year. Skont Lejs, dan il-komment huwa wieħed kompletament barra minn loku u jirrifletti kemm il-Ministru huwa maqtugħ mir-realtajiet li jħabbtu wiċċhom magħhom ir-ristoranti f'pajjiżna. Madankollu l-Assoċjazzjoni spjegat ukoll illi li kieku dak li qed jgħid il-Ministru huwa vera, ċoe ir-ristoranti qed iħallsu 4,500 euro f'income tax fis-sena huwa ħafna inqas minn dik taċ-ċittadini mela s-sistema fiskali tal-Gvern qed tfalli għaliex din il-figura hija l-bogħod mir-realtà meta tikkunsidra n-numru ta' stabbilimenti tal-catering f'pajjiżna. Intant l-Assoċjazzjoni stqarret li dan il-komment se jkun qed iżid il-perċezzjoni pubblika skorretta dwar l-industrija. Dan fil-waqt li spjegaw ukoll li l-Gvern qed jiddevja mid-diskussjoni dwar il-proposta sabiex tonqos il-VAT għal 7%. Brabta mal-proposta prinċipali tal-Lejs li tnaqqas il-VAT għal 7% tkellem ukoll Matthew Patch fuq NetLive f'isem Lejs illi spjega li pajjiżna huwa wieħed mill-aktar pajjiżi li għandu l-ogħla rata ta' VAT fl-Ewropa. Mill-ewwel snin bdejna naħdmu fuq il-fattur il-fenomenu tal-VAT. Bażikament meta daħlet il-VAT fl-1995 kienet daħlet bil-15% fuq restaurants u mbagħad telet tal-18 u fuq l-akkomodazzjoni daħlet bil-5% u mbagħad telet bil-7. Aħna bażikament għamilna studju dettaljat fej aħna bħala assoċjazzjoni rajna li l-pajjiża madwarna fl-Unjoni Ewropea 27 pajjiż sa ftit xhur ilu konna s-seba' l-ogħla pajjiż, issa ħaniġu s-sitt l-ogħla pajjiż. Anka l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borċet jimbotta din il-proposta il-qudiem, proposta illi satejn lir-ristoranti jkunu ta' suċċess u toħloq level playing field.